Tenna l-ħlas tal-fid wajsi. O jifraq, jifraq Izrael, dal-waqt tara l-Emmanuel. Ija, ija, fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħutej, nixtieqilkom l-għodwa tajba, ma ninsewx ninsabu f'din il-mixja tal-Avvent, mixja tant għażiża u tant sabiħa. U llum il-Knisja tipproponilna l-ħajja ta' Qaddis Kbejr, Sant Ambroċ, isqof u duttur tal-Knisja. Ħa nisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. Sant Ambroċ twieled fi Treviri minn familja Rumana, nobli, għal ħabta tas-sena 340. Studja f'Ruma u qiegħda uffiċċji ċivili għolja f'Sirmio fis-sena 374. Meta kien prefett ta' Milan u għadu katekumenu, jiġifieri qed jitħejja l-Magħmudija, għażlu isqof tal-Belt u ġie ordinat fis-7 ta' Diċembru. Ħadem breqqa tal-għaġeb f'dan il-Ministeru, l-aktar bl-imħabba li wera lejn kulħadd li għamlitu tassew ir-raj u li mgħallem tal-fidili tiegħu. Fost dawk li kkonverta bis-saħħa tiegħu insibu lil Sant Wistain, iddefenda bil-qawwa d-drittijiet tal-Knisja, ħada kontra l-Arjani u kiteb opri teoloġiċi ta' għarf kbejr, kif ukoll xi jinnijiet liturġiċi li xi wħud minnhom għadhom użati sal-lum. Miet fil-fġieli tal-Għid il-Kbejr fl-4 ta' April tas-sena 397. Nitolbu bl-interċessjoni ta' din il-qaddejs isqof Kbejr biex il-Murej jibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna rajja qaddisa bħalu u xek biex imexxu il-poplu tiegħu u xek skont il-qalb tiegħu. Nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija żisħutej billi fi skitta qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Inti s-salvazzjoni ta' min jittama fejk, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Inti jena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna liberata Montebello. Nitolbu. U Alla, Int għamilt lil Sant Ambroċ mgħallem tal-fidi Kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibgħat fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bl-għerf b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnejnila swar u ħitan għall-ħelsien tagħha. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, inti ssaħħaħlu slim għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u blata ta' dejjem, lil min kien fil-oli iniżlu, il-bert imkabra iniżżilha, waqqaħħa l-isfel fit-trab xeħita, taħt ir-riġlejn tintrifes, saqajn il-fqir, irħis tal-imsejken,
il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Faħru l-mulej għaxu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Iftħu li l-bibien tal-ġustizzja ħanidħol minnhom u rotħaj l-mulej. Danu l-bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu, niżik ħajr tal-li wieġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ejjen nitolbuk mulej, salvana. Ejjen nitolbuk mulej, għatina r-risq. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imberkuhom minn dar il-mulej, jaħwew Alla u d-dawl tagħna. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħidli mulej, mulej jidħol fis-saltna tas-smewiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna noqogħdu bil-qiegħda kif jogħġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. F'dan iż-żmien eżis ħuti u xekk il-Knisja tħejjina biex nagħmlu mixja ta' konverżjoni, nsejħula hekk, u xekk il-ħadd l-għadda kienet tiddomina fil-kelma talla, il-kelma isru. U l-aqwa żewġ modi li bihom nisru jfisser ma nintelqux, ma neħdux il-fidi tagħna for granted, nieħdu ħsiebha l-fidi tagħna, hekk nożżuha bħal ġawra prezzjuża u xekk. Żewġ affarijiet l-aqwa ħanejdu hekk, it-talb u s-smigħ tal-kelma Alla eżis ħuti ta'. It-talb u s-smigħ tal-kelma Alla. U matul l-avvent il-Knisja toffrilna fil-qari tal-kelma Alla mixja tal-għaġeb. Forsi wieħed mill-aqwa modi li bih wieħed jgħix l-avvent hija l-qudiesa ta' kuljum eżis ħuti. Ma nafx tajtux każ bħalissa qed imexxina fl-ewwel qari il-profeta Iżajija, profeta ta' qawwa kbira. U llum qalilna ittamaw fil-mulej għal dejjem. Ara kemm mistoqsijiet profondi nistgħu nagħmlu lilna nfusna. Jien it-tama tiegħi f'min impoġġija. Għax il-mulej u l-blata ta' dejjem hija kollox jgħaddi, kollox itirma rrieħ, blata ta' dejjem waħdem, il-mulej biss, eżis ħuti. Lil min kien fil-għoli niżlu, il-belt inkabra niżżilha, waqqaħħa l-isfel fit-trab xi ħita. Taħt is-saqajn tirtifes, saqajn il-fqir u r-rifs tal-imsejknejn. Naraw kif fajnejn il-mulej id-dinja l-affarijiet tad-dinja inqalbu ta' taħt fuq. Mena biex aħna x'qed tgħidilna l-kelma tal-luxek
ta' bil-ħaq impoġġu t-tama tagħna fil-mura jridu nkunu għomli ta'. Għax il-gburi x'jiġifieri tkun gburi? Li tpoġġi t-tama tiegħek fik innifsek. Bil-maqlub. Mela l-bniedem għomli ipoġġi t-tama tiegħu fil-munej. U l-bniedem gburi u xek, triq waħda għandu dik li qalinna hawnhekk Iżajija li l-gburja tiegħu għad iġġarfu. Mhux Alla jġarfu ta' u jiġġarrafu stess. Il-gburja tiegħu għad iġġarfu u xek. U Alla juri l-qawwa tiegħu permezz tal-foqra, permezz taż-żgħar u xek. Allura dan jieħodna l-Vanġelu tal-lum. Vanġelu li għandu joħloq bħal immaġni li nżommuha f'moħħna. Vanġelu sabiħ immens eżisħuti ta'. Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna tas-smewiet għalinna Ġesu. Mela l-kelma tal-Alla jew nkella li nkunu nixbħu lil Ġesu mhux kwistjoni ta' tlablejb ta' paroli, ma' kwistjoni ta' fatti mhux hekk. U Ġesu jġibilna eżempju mill-iktar prattiku sabiħ, sabiħ immens. Iġibilna l-eżempju ta' dar. Kull min jisma' kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, mela mhux biżżejjed li nisimgħu l-kelma tal-Alla jdu ngħixuha. U t-talb jagħtina qawwa biex ngħixuha ta' ikun jiġbaħ lill-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. L-ewwel qari qalinna x'inhu l-blat u x'hekk. Il-blata u Alla tagħna jibni ħajtu dik id-dar mhix dar tal-ġebel hija d-dar li ħajja tagħna ta' li aħna nibnu ta' kuljum. Jibni daru fuq il-blat u x'hekk biex tibni fuq il-blat diffiċli ta' titħaffer, titwitti l-blat. Jiġifieri l-Mulej qed jgħidilna mhix deċiżjoni faċli. Benna daru fuq il-blat niżlet ix-xita, għamu l-irwiefen ġew il-widien, it-taħbit tal-ħajja, imma d-dar tiegħu ma ġġarfitx għax kien miblija fuq il-blata fuq Alla. Jien ħajti fuq xiex qed nibnija. Is-sens ta' ħajti fuq xiex nipprova nsibu. Fuq l-affarijiet tad-dinja r-ramel biex tibni fuq ir-ramel ma ddomx ta' twittih ma ddomx. Imma mbagħad x'in tiġi s-sija tal-prova, eżis ħuti. U x'hekk jintwera fuq xiex tkun bnejt, tiġi x-xita, jiġu l-rwiefen u l-widien u miskina dik id-dar iġġarfet jew ħajti iġġarfet. Issa dawn xi drabi eżis ħuti forsi aħna neħduhom bħala either or, jew waħda jew l-oħra. Xi drabi jiġri l-Mulej jippermetti li jekk nkunu bdejna nibnu darna fuq ir-ramel, il-Mulej jippermetti li naraw darna tiġġarraf ta' mument ta' kriżi fil-ħajja. Però mhux biex il-Mulej ikun irid ikissirna ta' għax il-Mulej ikun iriedna nintebħu bl-iżbal tagħna biex nerġgħu nibdew mill-ġdejd. U jalla noħduha t-tagħlima u darna nibdew nibnuha fuq il-blat. Dan huwa żmien sabiħ tal-Avvent. Żmien li kieku l-Mulej jgħidilna intebaħ staqsi lilek innifsek jien dari jien ħajti. Fuq xi qed nibnija? Fuq ir-ramel jew fuq il-blat? Biex forsi tal-inqas inkun jien għaqli u nerġa' nibda mill-ġdejd u dar nibda nibnija fuq il-blat. Ma jkollix nistenna biex nara tiġġarraf qudiemi u x'hekk. Nitolbuh bil-qalb il-Mulej illum fuq l-eżempju tal-Qaddis Kbir Sant'Ambroċ, dan l-Isqof ta' Milan li minn barra li kien Qaddis Kbir hu tagħna Qaddis Kbir ħafna ieħor lil Sant Wistin għax kienu li kkonverta lil Sant Wistin jew Sant Wistin ikkonverta x'inkien jisma' il-predikazzjoni tiegħu. Mhux ta' b'xejn, San George Preka kien jgħidilna għamilha mal-qaddisejn u ssir qaddis. Għamilha man-nies tad-dinja u ssir bniedem tad-dinja. Ejjew eżis ħuti, nifhmu li żmien l-Avvent huwa żmien ta' grazzja kbira ta'. Alla ħares qatt l-Avvent ikun fuqna u x'hekk bħal l-ilma fuq dar il-papra. Tafu x'jiġri l-ilma fuq dar il-papra u x'hekk jiżloq u jibqa' sejjer u ma jħalli l-ebda effett. Alla ħares ikun hekk għax il-Mulej jkun tagħna grazzja speċjali u nkunu tlifnija. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-Mulej illum. Kemm aħna hawnhekk preżenti, kemm intkom eżis ħudna li ssegwu dil-quddiesa minn fuq it-televiżjoni jew mezzi oħra, l-Avvent żmien ta' grazzja. Issa jiddependi minni kemm inkun kapaċi nilqaħħa bidejja miftuħa b'qalbi miftuħa jew Alla ħares qatt le. Jgħaddi l-miliet, jgħaddi l-Avvent, jgħaddi l-miliet u jisfuma kollox fix-xejn. Id-deċiżjoni tiegħi u tiegħek. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna u nagħtu ġieħ illum lil Sant'Ambroċ għall-imħabba li wera lejn kulħadd
u kien veru raj tal-merħla li l-mulej rid jafdalu fideħ. Nitolbu l-Alla jibatilna rajja bħalu biex imexxuna bil-qawwa u l-għerf fit-triq li twassalna fis-sema pajjiżna. Mulej, int waqaft ma' Sant'Ambroċ fil-ħidma tiegħu biex iħares minn kull teddejt is-sliem tal-Knisja tiegħek, ħares il-Knisja tiegħek fi żminijietna u eħlisha minn kull tiġrib nitolbu. Mulej, inti ridt li Sant'Ambroċ ikun muallim kbir u għaqli fit-tifsir tal-Kutba Mqazza. Għamel li l-poplu tiegħek isib fihom għerf qaddis u safi li jgħinu fil-mixi tiegħu lejn is-sema nitolbu. Mulej, inti tajt qawwa li ma bħala lil Sant'Ambroċ biex jieqaf lis-setat tal-ħażen. Keċċ il-bogħod mill-merħla tiegħek hawn f'pajjiżna u fid-dinja kollha lil pop tal-ħażen li qed jedduha nitolbu. Mulej, int lil Sant'Ambroċ tajtu l-premju ta' dejjem għax diek fuq l-art. Għat il-mistrieħ ta' dejjem il-qaddejja tiegħek oħtna liberata u lil ħutna il-mejtin kollha nitolbu. Mulej, int nebbaħt lil Sant'Ambroċ biex jinseċ bid-dawl tal-fidi in-nijiet tas-sema. Kun magħna biex qatt ma nieqfu nagħtu qima bin-nijiet ta' tifħir u radd il-ħajr nitolbu. Grazzi Mulej tax-xita li battinna, nkomplu nitolbuk tagħtina staġun ta' xita tajjeb li artna tant teħtieġu, nitolbuk għal paċi fid-dinja. Mulej, nofrulek ukoll ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, Mulej. Nitolbuk għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali dawk ħutna li forsi jsibu dan iż-żmien u żmien il-miliet diffiċli, u dawk il-persuni li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja tagħhom. Nitolbuk għal dawn ħutna l-kol Mulej, u fiskiet nofrulek it-talba tagħna minn idejn l-Om tagħna tas-Sema Marija. Fiskiet nofru t-talba tagħna. Mulej, Alla li tista' kollox, bl-interċessjoni ta' Sant'Ambroċ, eħles il-Knisja tiegħek minn kull tiġrejb u wettaqa bit-tagħlim u bl-eżempju tal-qawwa apostolika tiegħu bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u mbejti konna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina l-grazzja Mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddejs. L-Ispiritu Santu jimliena b'dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil Sant'Ambroċ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Ambroċ, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda: Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali l-lum qegħdin nitolbu għal ruħ liberata Montebello. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Sant Ambroċ Isqof u Duttur tal-Knisja u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Giuseppe
Xi grazzja kbira żisħuti li nibdew il-ġurnatu xek, nilqgħu il-Ġesu ġofina fil-kelma u fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu. Jew ngħidulu grazzi ta' dan, ngħidulu aħfrinna, għalkemm il-darba forsi ma apprezzajniex biżżejjed din il-grazzja. Ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna, għatina li nimxu fuq it-tagħlim ta' Sant Ambroċ biex inħaffu bil-qawwa fit-triq tiegħek u nitħejjew għall-lena tal-mejda tas-sema bi Kristu siedna. Eżħut infakkrukom li għadi hija s-solennità ta' tnissil bla teba tal-Verġna Marija, festa għażiża ħafna tal-Madonna u xek. Il-lejla għalhekk hawnhekk fis-santwarju ikun hawn il-velja li tibda fis-sitta, imbagħad għada l-festa tal-Immakulata ikun hawn quddies fis-7:30, fit-8:30 u fl-10, imbagħad fl-għaxija fis-sitta jkun hawn l-għasar tas-solennità u fis-6:30 ikun hawn quddiesa. Kun ħaġa sabiħa ħafna li għada nagħmlu ħilitna biex nieħdu sehem fil-quddiesa. Ngħidu flimkien 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dam fil-qabar. Stima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija. Stima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalft id-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.